Imsieħba soċjali fil-qasam turistiku sostnew is-sodisfazzjon tagħhom għall-aħħar ċifri pubblikati mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu li juru li l-ewwel kwart ta' din is-sena kien l-aqwa kwart fl-istorja għat-turiżmu f'pajjiżna. Propju wara l-tnejn intemmet il-konferenza tal-aħbarijiet f'Lukanda Ewlenija f'San Ġiljan u għan-news tkellem ma' Tony Zara li huwa l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti. U reaġixa b'mod pożittiv għal din l-aħbar fil-waqt li rimarka dwar il-bżonn li jinżamm dan ir-ritmu għal bqija tas-sena. 2019 hija s-sena illi aħna nżommu f'moħħna x'kienet l-aqwa sena illi kellna f'dawk li huma l-arrivals. Aħna qed naraw illi l-arrivals għal dis-sena se jkomplu f'dil rotta l-advance bookings huwa tajbin ħafna u naħseb illi għandna ċans ngħaddu 2019 arrivals ukoll. Intant tkellem għan news ukoll Joe Muscat li huwa l-kap eżekuttiv tal-Awtorità Awċija t-Turiżmu. Nisperaw li dina iżida li kellna f'daw l-ewwel 3 xhur se tkompli tirrepeti ruħha u tirreplika ruħha fil-xhur li ġejjin ta' din is-sena. Dan huwa awgurju tajjeb għal din l-industrija tant importanti b'mod speċjali għal Gżira Awċija. Iċ-ċifri tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu rew li fl-ewwel kwart tas-sena waslu f'pajjiżna aktar minn 443,000 turist, żieda ta' 4.1% meta wieħed qabel mal-2019. Ħareġ ukoll li f'dan l-istess perjodu ġiet irreġistrata l-akbar nefqa mit-turisti fl-istorja kif ukoll l-akbar numru tal-jiem għattaj f'pajjiżna.